qabelkom għal il-lugħa. Sinjuri, il-ħadd it-tajjeb u kull nhar ta' ħadd aħna ta' Shooter naqbdu ma' suġġett partikolari u nibqgħu fuq u nibqgħu miegħu. Jew magħha illum tkun preċiż iktar minn qatt qabel. Hija ħabba suġġett li ħanażlu. Infatti ser nkunu qed nitkellmu fuq l-LGBTIQ+ u ħafna itri u dawn xi jfissru. Fil-fatt qegħdin fil-2025 u daw l-itri l-ħin kollu nisimgħuhom LGBTIQ+. U jiena l-ewwel ħaġa li ħanagħmlu ħaninżel fit-toroq u nistaqsi n-nies jekk jafux xi jfissru daw l-itri. X'taħseb li tfisser LGBTIQ+? Entaf siebi. Ma tantx dilettant tagħhom. Żomm jaf da. Hija apparat elettroniku illi jintużaw biex jikkontrollaw il-muturi. Support tal-gays u hekk. Hija għaqda? Għaqda ta' nies li huma differenti. Naf, ma nafx kif ħaqba nispjegaħħa. No. Dawn naw li mħaltin li huma nisa ma' nisa u rġil marġin. Taf xed ninnota li malli tistaqsija, in-nies jagħmlu dal-iskoss. Idomu biex jirrispondu, għax veru mhix daqshekk faċli biex tgħid xi tfisser. Fil-fatt aħna lek qabbadna xi ħadd espert. Mela, LGBTIQ huma l-itri li jispjegaw l-orjentazzjoni sessuali jew l-identità tal-ġeneru ta' persuni differenti. L tfisser għal persuna lesbjana, xi ħadd normalment gay nużawha kważi għal kulħadd, imma speċifikament hija raġel iħobb raġel. B huma nies bisexual illi attratti kemm lejn l-irġiel u n-nisa. T huma persuni trans u hemm ukoll pereżempju intersex li huma nies illi jitwildu la raġel anqas mara. U l-itri qegħdin iżidu mhux għax issa fl-2025 kulħadd jivvinta, imma għax hawn l-ispazju fejn qabel in-nies kienu moħbijin ma jitkellmux u jistħu. Illum in-nies saru jitkellmu u sirna nafu iktar li hawn iktar diversità ħanejdu hekk fis-soċjetà. Illum improvjajna. Dak statement jew mistoqsija? Statement. Infatti saqsejna tfal xejknin ta' dik l-età jafux xi tkun gay, lesbjana, queer. Jafux m'dużar. Meta raġel u raġel ikunu jħobbu xulxin. Bħal eżempju mara u tħobb il-mara oħra mhux żewġu. Meta mara u mara jkunu jħobbu xulxin. Tifla li tħobb il-tifla oħra u huma girlfriends. Tista' m'hemm xi ħaġa ħażina. Ma tagħmilx differenza. Ħafna midrabi il-fobja tkun ħabba nuqqas ta' informazzjoni u l-isbaħ informazzjoni meta tiġi direttament mill-persuni involuti. U aħna hekk għamilna, sibna persuna gay u saqsejnieh mistoqsijiet li persuna straight ikun irid tweġiba għalihom. Jiena ma xtaqx li kont straight għax is-sessualità ma tantx tagħmel differenza. Però il-fatt li jiena trans hija diffiċli ħafna. Ħafna nies ma jifhmuwiex, ħafna persuni trans jagħmlu transition fiżika u diffiċli ħafna. Jiġifieri kieku kienet għażla jien personali ma kontx nagħżel li jiena trans. Dawn huma mistoqsijiet illi sfortunatament persuni LGBTIQ normalment ikollhom jaffaċċjaw. Hemm mistoqsijiet illi daqskemm inti ma tweġibu ma saqsihomx lil persuni straight ma tweġibhomx lil persuni LGBT. Issa jekk hemm xi kurżità hemm videos online anke kif isir is-sess, sess anali, x'għandek tuża x'ma tużax. Jiena lil kulħadd nitfa' fl-istess keffa. Ġifieri daqskemm hawn familji eterosessuali illi jittieħdulhom it-tfal għax ma jafux rabbuhom u jabbużawhom. U fil-fatt hawn ħafna persuni gej illi jiffosterjaw u jaddottaw dawn it-tfal. Naħseb li kulħadd għandu l-kapaċitajiet illi irabbi t-tfal.
U nisperaw li wara l-programm tal-lum weġibna ftit wassalnilkom naqra iktar informazzjoni dwar l-LGBTIQ+ U pajjiżna. għalkemm aħna laqwa xorta fadal ħafna. Laqwa żindrittijiet mhux hekk? Xorta fadal ħafna xi jsir. Nik dejjem. U għalina singles qed tkun iktar diffiċli biex tabbi mara għax illum ma tkunx taf kux gay jew le. Allora taf Ma dik xamilt dejjem kienet, ta' taf xamilt jiena għandi ħabiba gejja. Jiena, sewa. Ma tammur nittanta mara, nuħu il-ħabiba tiegħi. Il-mara li mmur nittanta, nuħu biċċa karta fuqha u jkolli miktub. Jekk inti tħobb in-nisa, ċempel lil dan number. Tkun tal-ħabiba tiegħi. Sewa. Jekk inti tħobb l-irġiel, ċempel lili. Tajba, jekk għax jiskom għed tiffansew l-istess persuna mbagħad mingħajr ma. Eżatt, Tajba, ma jitlef qal. tajb. Int kif mort s'issa, kemm ċemplulek? Għadu ħadd ma ċempelli. Jassa, jela. Tox tinkwieta, taf xnajt jena? Aħjar waħdek mill-li kollok xi skamplu. Niltaqgħu għada, veru?